L-innovazzjoni se tkun fiċ-ċentru tal-industrija tas-servizzi finanzjarji f'pajjiżna. Saħaq dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li jindirizza l-konferenza annwali ta' Finance Malta illi trattat lil pajjiżna bħala pjattaforma għall-innovazzjoni. Dr. Muscat qal li din l-ambizzjoni mhix riflessa biss fil-bżonn li pajjiżna jkun attrajenti, iżda hija riflessa wkoll fl-istorja tiegħu għaliex pajjiżna dejjem igwadanja kull meta kien innovattiv. Qal li din l-innovazzjoni waslet biex l-ekonomija diġitali komplet tikber ħalli tkun lesta għal-futur. Dan hekk kif l-industriji tas-servizzi finanzjarji għall-10 snin li ġejjin ikunu differenti ferm minn dawk tal-aħħar deċenju. Dr. Muscat tkellem ukoll dwar il-ħidma tal-Gvern fis-settur tal-fintech u qal li pajjiżna għandu diversi vantaġġi fosthom qafas regolatorju serju. Qal li l-pass li jmiss se jkunu diskussjonijiet mal-stakeholders kollha sabiex il-ħolma li pajjiżna jkun ċentru ta' din it-teknoloġija finanzjarja issir realtà. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Xkembri spjega li l-qasam tas-servizzi finanzjarji f'pajjiżna huwa xhieda ta' pajjiż li qed jinnova ruħu kontinwament għaliex sar wieħed aktar divers, boqsma li ddaħlu fl-aħħar snin bħal blockchain u distributed ledger technologies. Saħaq li d-diskussjoni dwar l-istrateġija għas-servizzi finanzjarji fl-10 snin li ġejjin trid tinvolvi lil kulħadd. Qal li wara li pajjiżna kiseb b'suċċess il-fama tal-gżira tal-blockchain, iridu issa naħdmu ħalli nkunu mal-ewwel 10 pajjiżi fid-dinja bi strateġija għall-intelligenza artifiċjali. Mistoqsi mill-ġurnalisti dwar ir-rakkomandazzjonijiet li għamlet il-Kummissjoni Ewropea lil pajjiżna, il-Prim Ministru qal li jinsab sodisfatt li għal sen oħra il-lista komplet tonqos. Mitlub jikkummenta dwar ir-rapport tal-Kummissjoni dwar is-sistema tat-tassazzjoni f'Malta, Dr. Muscat qal li l-Kummissjoni għandha tifhem li din hija kompetenza nazzjonali. Ir-reazzjoni tal-pajjiżi kollha jekk hux l-Olanda, jekk hux l-Irlanda, jekk hux il-Lussemburgu kienet l-istess, dik hija kompetenza nazzjonali, ma naqblux ma dik il-tip ta' analisi min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea, nkomplu nikkonvinċu b'dar rigward xorta tibqa' kompetenza ta' Malta illi tiddeċidi fir-rigward ta' taxxa. Mistoqsi dwar il-kriżi fl-oppożizzjoni, il-Prim Ministru qal li biex wieħed imexxi pajjiż l-ewwel irid ikun kapaċi imexxi il-partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.